Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li l-ewwel deċiżjoni tal-Kabinet f'din il-leġislatura it-tneħħija ta' Widz Rinġ f'Bulebel miż-żona ta' żvilupp. Fil-Berġa ta' Kastilja saret l-ewwel laqgħa tal-Kabinet tal-Ministri u segretarji parlamentari wara li l-ġimgħa li għaddiet tħabbar il-Kabinet ġdid mill-Prim Ministru. Fit-tmiem il-laqgħa tal-Kabinet il-Prim Ministru qal li huwa sodisfatt li l-ewwel deċiżjoni tal-Kabinet għal din il-leġislatura se tisiġilha protezzjoni ambjentali lil medda mdaqsa tart agrikola mifruxa fuq kważi 100,000 metru kwadru. Spjega li se jkun qed jibda l-proċess biex ir-raba f'Witis Rinġ biżwiet iż-żona industrijali ta' Bulebel jinħareġ miż-żona tal-iżvilupp u bekk mhux se jkun jista' jsir iżvilupp fuqha. War ringrazzja lil bdiewa taż-żona lil laqda u wirt iż-żejtun u lil kunsill lokali taż-żejtun tal-ħidma tagħhom biex dan iseħħ. Wieħed li l-Gvern se jkompli jġib lin-nies l-ewwel fid-deċiżjonijiet li se jittieħdu ta' kuljum anke fl-isfond tat-tensjonijiet ġeopolitiċi li komplew jirrankaw. Poplu għażel b'mod ċar ħafna għażel 3 kredenzjali ta' dan il-kabinet tat-tim kollu li għandna anke fil-grupp parlamentari, il-kompetenza, l-kredibilità, l-esperjenza, il-ħila, nżid magħhom ukoll il-maturità fil-mod kif mexxejna l-pajjiż f'dawn l-aħħar snin kellna sfida wara l-oħra bħalissa għandna kuntest internazzjonali illi rajna kif reġa' skala fl-aħħar sigħat. Sostna li biex jitwettaq il-programm elettorali tal-Gvern li votaw għalih in-nies hemm bżonn bil-fors li kulħadd jibqa' jdeh fuq il-puls tan-nies. Nibdew aħna l-ewwel net irridu nibgħatu dak il-messaġġ u nemmen li bad nifċar mill-ewwel sigħat ħadd pjaċir ħafna nara lil kulħadd li mmobilizza ruħu fil-Ministeri u on the ground. Jiġifieri kruċjali li nibqgħu man-nies kif konna waqt il-kampanja u anke fix-xhur ta' qabel ukoll li nibqgħu l-ħin kollu on the ground man-nies inħossu l-polz tagħhom ġo l-Ministeri nibgħatu dak il-messaġġ illi isma' vera ġej sajf, imma ġej sajf ta' xogħol. Għal il-missjoni tal-Gvern waħda ċara li jitwettaq b'mod sħiħ il-programm elettorali biex titjib il-kwalità tal-ħajja ta' kulħadd.